Bniedem b'karattru sod u li dejjem trasmetta l-enerġija li kellu. Hekk ġie deskritt Herbert Messina Ferrante f'qudiesa fejn ngħatat l-aħħar tislima lill-istess Messina Ferrante li saret is-Sibt filgħodu fil-Knisja Parrokjali ta' San Ġiljan wara li nhar it-Tnejn li għadda tilef il-battalja kontra marda kiefra fl-età ta' 81 sena. Fl-omelija tiegħu Father Noel Vassallo l-kappillan ta' Ħattart faħħar il-ħidma li għamel tul ħajtu Herbert Messina Ferrante. Tkellem dwar kif hu kien dejjem jara kif ser jgħin lil dak li jkun, fosthom permezz ta' ħidmietu fil-kunsill lokali. Father Ħattart kompla billi qal li m'għandniex nitfnu t-tajjeb li kellu Messina Ferrante. Ġiet infaħra wkoll il-fidi kbira li kellu Messina Ferrante, meta kien ikun Malta kif ukoll meta kien ikun imsiefer u kien dejjem ifittex li jsib lil min jaqdu malla. Herbert Messina Ferrante tasem kbir fil-qasam tad-dentistrija, fl-Unjoniżmu, fl-isport, fil-kunsilli lokali u fil-Partit Nazzjonalista. Is-sena li għaddiet u ngħata rikonoxximent mill-Laqda Maltija tad-Dentistrija għal 50 sena ta' ħidma u dedikazzjoni f'din il-professjoni. Herbert Messina Ferrante kien membru fundatur tal-Laqda tas-Self-Employed u president tagħha fis-snin 1970. Fi Sliema Wanderers Football Club u kien president u kellu wkoll karigi oħrajn fosthom rappreżentant fuq il-Malta Football Association fejn kien viċi president u presida wkoll diversi bordijiet. Fil-qasam sportiv kiseb ukoll diversi rikonoxximenti. Fil-politika Herbert Messina Ferrante ħadem fih dan l-amministrattiv u l-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, kien president tal-Assoċjazzjoni Pensjonanti u Anzjani, kif ukoll kunsillier fil-Kunsill Lokali ta' Ħattart. Preżenti għal din l-aħħar tislima minn barra familjari ta' Messina Ferrante attendew ukoll bosta persuni fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, il-viċi kapijiet David Aġus u Robert Arrigo, l-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi, l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, il-President Emeritus George Abela, kandidati għall-elezzjoni għall-Parlament Ewropew, membri parlamentari kif ukoll diversi plejers ta' Sliema Wanderers.